B'avviż tal-Malta Dairy Products Limited, il-bejja tal-ħwienet ġew marfa li b'effett minn għada l-4 l-ewwel ta' Awwissu il-prezz tal-ħalib lokali ser jogħla. L-avviż intbagħat biss lil tal-ħwienet u ma ġiex ippubblikat. Iż-żieda hija medja ta' 3 ċenteżmi tal-ewro fuq il-prezz kollu tal-ħalib. Ħarsa kif se jogħla l-prezz tal-ħalib lokali jirriżulta hekk. Il-ħalib maqut jew aħjar il-whole milk tan-nofs litru ogħla b'2 ċenteżmi u minn 47 ċenteżmu il-kartuna ġie jiswa 49 ċenteżmu. Ħalib maqut f'pakkett ta' litru ogħla b'4 ċenteżmi u minn 82 ċenteżmu l-kartuna ġie jiswa 86 ċenteżmu. Ħalib normali tal-pakkett ta' nofs litru ogħla b'2 ċenteżmi tal-ewro u minn 45 ċenteżmu ġie jiswa 47 ċenteżmu. Ħalib normali f'pakkett ta' litru ogħla b'4 ċenteżmi tal-ewro u minn 79 ċenteżmu ogħla għal 83 ċenteżmu. Ħalib xkumat jiġifieri skimmed milk tan-nofs litru ogħla b'2 ċenteżmi, jiġifieri minn 44 ċenteżmu ogħla għal 46 ċenteżmu. Ħalib xkumat f'pakkett ta' litru ogħla b'4 ċenteżmi biex minn 77 ċenteżmu ogħla għal 81 ċenteżmu. Xorb ieħor magħmul mill-ħalib lokali ogħla b'2 ċenteżmi.